Il-ħsibijiet ta' aktar esperti mediċi dwar il-morning after pill jagħmluha ċara li din il-pinnola ma tinterferixxix ma' tqala. Iddikjara dan il-professur Mark Brinkat filwaqt li Michael Asha, tabib u kandidat nazzjonalista, qal li hemm morning after pill li għandha tkun disponibbli. Il-professur Brinkat tkellem dwar dan mal-ġurnal Kulħadd. Spjega li l-morning after pill ma tinterferixxix ma' tqala. Filwaqt li Michael Asha, esponent tal-Partit Nazzjonalista magħruf għal pożizzjonijiet konservattivi tiegħu, kiteb fuq The Malta Independent li wasal iż-żmien li f'pajjiżna tiġi liċenzjata waħda mit-tipi differenti ta' morning after pill. Spjega kif għandha tkun awtorizzata l-aktar doża għolja ta' levonorgestrel li hija tip ta' kontraċettiv li tintuża f'każ ta' emerġenza u li tipprevjeni l-impjantazzjoni tal-bajda fertilizzata. It-tabib Asha saħa li f'dan il-każ it-tobba jkunu jridu jiktbu l-preskrizzjoni ta' din il-mediċina u għandha tintuża b'mod responsabbli. Intant irreaġixxa l-grupp ta' nisa li resqu l-protest ġudizzjarju l-qorti biex il-morning after pill tkun disponibbli. U ma esprimew id-dispjaċir li l-argument sar wieħed etiku marbut ma' kif jikber il-fetu meta tibda l-ħajja. Dan filwaqt li d-dritt tal-mara kien injorat għal kollox. Il-nisa insistew li l-kwistjoni tagħhom hija biss waħda legali u kwataw riċerka internazzjonali biex jikkonfermaw huma wkoll li l-morning after pill mhix abortiva.